Bonġu, l-ġurnata tajba. Irrid qabel ma nibdew nitkellmu fuq il-preparamenti li qiegħdin isiru ġew Għawdex u ġew l-Isplaġa ta' Għawdex, nieħu l-opportunità biex nirringrazzja minn qalbi lill-pubbliku Għawċi u Malti, lill-poplu kollu li qiegħed b'mod verament qawwi jikkoopera ma' dak li qegħdin ngħidulu min-naħa tad-Dipartiment tas-Saħħa li qiegħda tgħid is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika li qed jgħid il-Gvern biex kemm jista' jkun inżommu l-bogħod pazjenti milli jimirdu bil-COVID-19. Irrid nirringrazzja n-nies fuq kollox tal-entużjażmu li qegħdin juru fil-mod kif qegħdin isegwu dak kollu li qegħdin ngħidu. U rrid nirringrazzjahom ukoll, irrid nirringrazzja l kull wieħed u waħda minnkom tal-li għedin tkunu anka tolleranti miegħi u man-nies tagħna illi f'dal mument ta' kriżi mhux nazzjonali, globali, aħna qegħdin nagħmlu dak kollu li hemm bżonn biex noħorġu l-miżuri li jidhrilna li huma faqthom biex inħarsu s-saħħa pubblika tal-ċittadini tagħna. Qegħdin l-Ingliżi jgħidu in uncharted territory, jiġifieri dak li qed jiġri llum madwar id-dinja mhux kemm ili Ministru tas-Saħħa jien qatt ma rajtu, jew kemm ili kirurgu jew kemm ili tabib, imma f'ħajti u jiena ngħid f'ħajja il-ġenituri tagħna Malta u d-dinja qatt ma rat sitwazzjoni bħalma hi llum. U allura iva l-miżuri li qegħdin nieħdu waqt li huma bbażati fuq ix-xjenza. U x-xjenza nafuha sew, l-istudju tal-epidemiji, l-epidemioloġija nafuha sew, aħna qegħdin naraw xi pajjiżi oħrajn, qegħdin
nagħmlu il-predictive modeling tagħna x'issa id-data tagħna qed tikber biżżejjed biex inkunu nistgħu nagħmluh dan ukoll u qegħdin nimxu max-xjenza. Imma l-miżuri amministrattivi li qegħdin nieħdu nirringrazzja lin-nies li qed ikunu tolleranti li jista' jkun u kif qed jiġri li minn ġurnata l-oħra nkunu rridu anke nagħmlu xi fine tuning tagħhom. Dan qegħdin nagħmluh għax qegħdin letteralment nerġa' nuża frażi Ingliża writing the rule book għax xi ħaġa ġdida. Li nista' ngħidu li l-bieraħ kien hemm laqgħa virtwali għax illum il-laqgħat kollha jsiru virtwali tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tad-dinja kollha u d-direttur tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa għażel pajjiż wieħed biex jgħid ta' kif għandhom jitmexxew l-affarijiet. U dak il-pajjiż illi l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa l-bieraħ għażlet bħala l-mudell huwa Malta. L-Għaqda Dinjija tas-Saħħa l-bieraħ qalet f'laqgħa dinjija tal-Ministru tas-Saħħa kollha ħarsu lejn Malta u għamlu bħalma qed tagħmel Malta. Ġifieri xi ħaġa tajba qegħdin nagħmlu. U allura nirringrazzja lil kull min qed jarana u jiffollow jana li iva vera qegħdin nagħmlu aġġustamenti minn ġurnata l-oħra, nagħmlu l-aġġustamenti għax din hija sitwazzjoni ġdida, imma wkoll qed ikollna riżultati illi qegħdin jimluna b'kuraġġ. Minn hawn ftit minuti oħra, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci tkun qiegħda tagħmel bħalma għamlet kuljum għal dawn l-aħħar tliet ġimgħat, tagħti il-brief tagħha biex tispjega kif qed tiżviluppa s-sitwazzjoni tal-epidemija ġewwa pajjiżna minn ġurnata għall-oħra. Mhux se noqgħod ngħid jien x'għandha tgħid il-Professur Gauci, però ħanejt li llum kellna ġifieri dawn l-aħħar 24 siegħa 10 każi ġodda ta' pazjenti b'Covid-19 ġewwa l-Gżejjer tagħna. Da jfisser li matul din dawn l-aħħar 5 ijiem in-numri ta' pazjenti b'Covid baqgħu mod kontrollat. Jiena qed u nerġa' nirrepeti li figura ta' ġurnata waħda ma tfisser xejn, irridu naraw it-trend. Figura ta' jumej ma tfisser xejn, laqas figuri ta' ġimgħa ma jfissru xejn, però il-figuri li qegħdin naraw jimlewna b'kuraġġ kbir illi dak li qegħdin nagħmlu qiegħed jaħdem. Però din hija l-iżjed ħaġa importanti. Jekk ma nżommux l-istess dixxiplina, l-istess kooperazzjoni illi kellna f'dawn l-aħħar ġranet, jistgħu jkollna sitwazzjoni li f'pajjiżi oħra ġrat fejn l-epidemija ħarbet. Irridu nibqgħu kawti, irridu nibqgħu nżommu d-dixxiplina, irridu nibqgħu nżommu l-fokus tagħna, irridu nibqgħu nosservaw il-pariri li tina Superintendent tas-Saħħa Pubblika ħalli kemm jista' jkun dil-mowġa kbira potenzjali li ħakmet ħafna pajjiżi u tista' tiġi fuq Malta wkoll għax aħna parti mid-dinja kemm jista' jkun nżommuha taħt kontroll ħalli s-servizzi tas-saħħa tagħna dejjem intuhom l-opportunità li jikkuraw, joffru l-kura, jagħtu l-kura lil kull persuna li għandha bżonna. Dawn l-aħħar ġranet spjegajt u spjegajna il-preparamenti qawwija li saru u għadhom qed isiru ġewwa Malta. Illum flimkien mal-Ministru Tawdex u mal-istaff u mal-mexxejja lokali ta' Stewart Healthcare ġewwa Għawdex ħankunu qegħdin nurukom mhux biss nispjegaw u ngħidu ma nurukom b'mod fatwali il-preparamenti qawwija wkoll li qegħdin isiru ġewwa Għawdex biex nilqgħu għal din il-kondizzjoni għall-ċittadini Għawċini. Irrid ngħid fil-bidu biex nkun qed ħalli kulħadd ikun ċar fuqha, hawnhekk qegħdin ġew l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex flimkien ma' Stewart Healthcare fuq din il-kwistjoni qed ikollna kollaborazzjoni u kooperazzjoni totali. Irrid ngħid li iva matul is-snin u matul ix-xhur li għaddew kien hemm u hemm issues ta' natura kommerċjali li għandhom x'jaqsmu anke mal-kuntratti u forsi affarijiet legali wkoll. Dawk l-issues hemm qegħdin u hemm jibqgħu bqajna u bdejna u konna qed ninnegozjaw u nitkellmu dwarhom. Jiena jidhirli li issa mhuwiex il-mument illi nitilfu l-fokus tagħna milli noffru l-aqwa servizz possibbli li nistgħu għall-pazjenti tagħna f'dan il-mument ta' kriżi nazzjonali, però ma jfissirx li dawn l-issues meta jkun il-waqt ma nkomplux nittekeljawhom. Imma irrid ngħid li f'dawn il-ġimgħat il-mod kif ħdimna flimkien
ma' Stewart Healthcare u ma' Barts, kif issa ħanispjegaw, huwa mod eżemplari. Ħanibda billi nsemmi xi wħud mill-miżuri mbagħad jkomplu jespandu l-Ministru Tawdex u CEO Nadine Delicata illi qegħdin nagħmlu ġewwa Għawdex. Ftit tal-minuti wara li nispiċċaw din il-konferenza tal-aħbarijiet ħankunu qegħdin naraw il-preparamenti ġo tal-isptar, imma mbagħad wara ħammorru ftit bot minn hawn biex naraw anke il-hub il-ġdid illi ftaħna għat-testing ġewwa Għawdex, testing għal pazjenti li huma potenzjalment infettati. Sa issa dawka sa ftit ġranet ilu kienu bil-forsi ridu jmorru Malta biex jagħmlu dan it-test jekk mhux għand il-persuna ġo post li mhuwiex speċifiku għalhekk, issa ġo Għawdex dan is-servizz qiegħed jingħata hawnhekk stess. U ftit tal-minuti oħra nkunu nistgħu mmorru naraw dik il-binja flimkien kollha kemm aħna. Ġodda l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bħalma ġara f'Malta, numru ta' servizzi il-kliniċi tagħna, il-professuri tagħna, l-speċjalisti tagħna, il-kirurgi tagħna derilhom illi jistgħu mingħajr ma ssir sara s-saħħa tal-pazjenti individwali jiġu posposti bi ftit ġimgħati u bi ftit xhur, ġew posposti wkoll. Ġifier kemm appuntamenti ċertu appuntamenti tal-outpatients, kif ukoll numru ta' operazzjonijiet illi mhumiex urġenti jew li mhumiex assoċjati mal-kanser. Dawn il-pazjenti kollha li kellhom l-appuntamenti tagħhom posposti għal data oħra, il-professuri tagħna, il-kirurgi tagħna raw il-file tagħhom każ u dawk li derilhom li huwa importanti li jżommu l-appuntament, dak l-appuntament inżamm fejn stajna nipposponu appuntamenti għamilna hekk biex inkunu nistgħu tobba il-nurses, il-speċjalisti tagħna inħarġuhom ukoll fil-preparamenti għal COVID-19, fl-użu ta' tamir li jista' jkollna bżonn anke fis-swali tal-ITU li issa spandejna anke ġo dan l-isptar, ukoll kif jilbsu u jinżaw l-ilbis protettiv u kif jipproteġu lilhom infushom u lill-pazjenti f'każ li jkollna bżonn nagħtu servizz qawwi għal pazjenti b'COVID-19 ġewwa Għawdex stess. Għamilna wkoll dawk li ngħidulhom l-SOPs, jiġifieri Standard Operating Procedures, li huma miktubin u ilhom miktubin issa numru ta' ġimgħat ta' kif irridu naġixxu kull persuna jrid jaġixxi f'każ li jkun hawn COVID patients ġewwa Għawdex u l-proċeduri kollha li wieħed irid isegwi biex kulħadd ikun jaf eżatt x'irid jagħmel f'kull mument. Dak għamilniehom f'dawk l-ewwel xarej, issa kważi wasalna għat-tielet xahar ta' preparamenti għal meta jkollna l-ewwel każijiet. Ġo Malta diġà kellna ġo l-Isptar ta' Għawdex għadna qed nistennew konferma li jkollna l-ewwel każ, imma qegħdin preparati għal dak kollu li jista' jinqala. Fejn jidħol żieda fis-sodot, kemm sodot li huma għal pazjenti COVID li ma jkollhom bżonn kura intensiva imma għandhom bżonn kura fl-isptar, kif ukoll pazjenti COVID li jkollhom bżonn kura intensiva, flimkien ma' Stewart Healthcare fassanna n-numri jiena tlabt ammont ta' sodot li jkunu available u bi pjaċir ngħid li hekk ġara u hekk qiegħed jiġri. Mela aħna tlabna illi jkun hawn 120 sodda illi huma għal pazjenti COVID ġo l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, fil-fatt jiena informat illi il-proċess mixi sew diġà għandna available kważi nofs dak l-ammont u sa 15 oħra jkollna l-ammont kollu, fil-fatt jiena informat li jkollna 123 sodda. Jiena tlabtkom 120 u tkom tajtuni 3 sejda, nirringrazzjakom. Ġifieri diġà għandna available illum kważi nofs dak l-ammont u fil-ġimgħat li ġejjin, fil-15 li ġejjin, ħajkollna available l-ammont kollu għall-użu ta' pazjenti b'Covid. Jiena tlabt ukoll il-numru ta' sodot tal-ITU f'dan l-isptar jitilgħu għal 20 u li 13 minnhom ikunu speċifikament għal pazjenti li huma COVID. Dak il-xogħol għaddej, diġà għandna numru ta' sodot tal-ITU li issa tkunu tistgħu tarawhom li huma available bil-ventilators kollox millum u sa jiena tgħidu li 15 anke forsi tal-aktar sa ġimgħa oħra ħajkollna n-numru kollu ta' sodot ta' ITU available għal pazjenti tagħna ġewwa Għawdex. Ġifieri dana jkompli
jimla b'kuraġġ lill-ċittadini Awċin illi dak kollu possibbli li nistgħu nagħmlu biex inħarsu s-saħħa tal-Awċin qegħdin nagħmluh bħalma għamilna u qegħdin nagħmlu ġewwa Malta. Naturalment tibqa' dejjem ta' importanza assoluta illi kollha kemm aħna nsegwu id-direttivi, nsegwu l-pariri illi tkun qiegħda tagħti s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika biex kemm jista' jkun dawn il-preparamenti kollha illi qegħdin nagħmlu nkunu għamilnihom għal xejn. Jiena jalla nkunu għamilna da kollu għal xejn u ma jkollniex għalfejn nużaw. Ma qegħdin hemmhekk ħalli jekk ikollna bżonn nużawhom ukoll. Għamilna arranġamenti wkoll biex dak li sa issa kien servizz li jiddependi minn Malta, ġifieri li kull darbtejn tlieta fil-ġimgħa jitilgħu ċilindru tal-ossiġenu minn Malta għal Għawdex għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Għamilna preparamenti l-ewwel nies biex kien hawn ħażna biżżejjed hawnhekk għal numru ta' ġimgħat, imma aktar minn hekk qegħdin għamilna l-ordni biex għall-ewwel darba ġew Għawdex ikun hemm dak li jgħidulu bulk oxygen cylinder, ġifieri kapaċità li żżomm l-ossiġenu għal żmien għal perjodu twil, ħażna biżżejjed ġew Għawdex biex anke f'każ li jkollna xi disruption tas-servizz bejn Malta u Għawdex l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ikun dejjem equipped tajjeb bil-ossiġenu. Irrid ngħid ukoll li qed naħdmu tajjeb ħafna u rrid nirringrazzja mhux biss il-Stewart Healthcare u lil ħaddiema l-professjonisti tagħna li għandna ġo dan l-isptar, imma anke lil Barts. Barts qegħdin faċċata eżatti fejn qegħdin aħna hemm l-iskola medika ta' Barts u Barts għamlu l-iskola medika għad-dispożizzjoni tagħna tant li qegħdin nużaw biex nħarġu numru ta' tobba u nurses tagħna ġo fiha u wkoll qegħdin nagħtu servizz il-numru ta' pazjenti li huma immunocompromised, ġifieri pazjenti li għandhom l-immunità tagħhom baxxa ġud il-binja li hija ftit metri bogħod mill-isptar innifsu biex bekk dawn il-pazjenti li huma pazjenti vulnerabbli anke jekk ikun hawn COVID ġo pazjenti ta' COVID ġo dal-isptar ikunu qed jingħataw dil-kura ġo binja separata. U rrid ngħid ukoll li f'dawn l-aħħar ġranet Stewart għadhom kemm illonċjaw servizz ta' helikopter air ambulance ġdida, illi wkoll naħseb ikollna l-opportunità li naraw aktar tard illum, illi tkompli ta' servizz li taqqat is-servizzi tas-saħħa bejn dawn iż-żewġ gżejjer biex bekk il-pazjenti tagħna ġew Għawdex, iċ-ċittadini tagħna ġew Għawdex ikunu jafu li aħna qegħdin nagħmlu dak kollu possibbli li nistgħu nagħmlu biex nħarsu s-saħħa tagħhom anke f'dawn iż-żminijiet diffiċli u ċertament xejn anqas minn dak li qegħdin nagħmlu Malta. Nerġa' nirringrazzja lil kulħadd li qed isegwi dak li qegħdin nirrakkomandaw. Aħna rakkomandazzjonijiet tagħna dejjem ikunu bbażati fuq ix-xjenza. Nerġa' nirringrazzjakom tat-tolleranza li ttuna li anke ikollna nagħmlu fine tuning meta nħabbru miżuri li joqtu f'faxxex kbar tas-soċjetà tagħna. Qegħdin nagħmlu dak kollu biex dak li nagħmlu dejjem ikun ta' ħarsien għas-saħħa tal-poplu tagħna li jaħdem b'mod effiċjenti u effettiv ħalli din il-mowġa li tista' tiġi fuqna kemm jista' jkun nżommuha taħt kontroll ħalli nkomplu nħarsu s-saħħa tal-Awċin u Maltin kollha. Ħanitlob lill-Ministru ta' Għawdex l-Onorevoli Camilleri biex jagħti il-kummenti tiegħu wkoll. Insellem l-ewwel nett lilek Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa, il-Kap Eżekuttiv u l-Diretturi ta' Stewart Healthcare. Grazzi tal-li llum inaqattu magħna sabiex inkunu nistgħu wkoll informaw lill-poplu kif qal tajjeb il-Ministru qabli rigward il-preparazzjonijiet li hemm għaddejjin ġewwa Għawdex rigward ukoll il-COVID-19. Irrid nibda billi ngħid li sa issa l-unika każ ta' COVID li ttieħed ġewwa Għawdex huwa żolat u kull test ieħor li sar dejjem kien fin-negattiv. Però madankollu il-Ministeru għal Għawdex flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa u Stewart Healthcare qegħdin jattrezzaw l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex sabiex fl-eventwalità li l-każijiet f'Għawdex jiżdiedu u jkun hemm bżonn li l-kura tingħata minn ġewwa Għawdex stess dan ikun jista' iseħħ. Fil-fatt illum ukoll nistgħu nħabbru li permezz ukoll ta' numru ta' miżuri li qed jieħu l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, il-Ministeru tas-Saħħa flimkien mal-Ministeru ta' Għawdex
qegħdin propju natrezzaw madwar 123 sodda għal COVID patients kif ukoll madwar 20 ITU li propju 13 minnhom ser ikunu iddedikati għal pazjenti COVID. Sabiex dan seta' isseħħ ittieħdet ukoll numru ta' deċiżjonijiet fosthom li l-operazzjonijiet li ma jkunux urġenti ma jsirux issa, però apparti minn hekk l-anzjani li huma fil-parti magħrufa bħala ta' Sant'Anna ser ikunu qegħdin jiġu relocated f'post alternattiv fir-Rabat stess ftit metri l bogħod minn dan l-istess sptar li bħalissa wkoll qiegħda tiġi mamra bl-esiġenzi kollha ta' dar tal-anzjani. U dan propju seta' isseħħ wara evalwazzjoni professjonali flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa fejn ġie deċiż li jkun ideali li l-anzjani tagħna ma jkunux fl-istess bini tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex filwaqt li jkunu f'post iżolat viċin l-istess sptar anzi. U bekk se nkunu qegħdin nipproteġu u nissalvagwardjaw is-saħħa fl-aħħar mill-aħħar ta' l-istess 80 anzjan li preżentament qegħdin f'din il-wing u fl-istess ħin se nkunu qegħdin biex nagħmlu hekk nilliberaw mbagħad spazju ta' 80 sodda fil-qalba tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex sabiex ikunu wkoll konvertiti għal COVID-19 patients. Nenfasizza li bħal f'Malta, għax fl-aħħar mill-aħħar aħna pajjiż wieħed f'Għawdex irridu nkunu preparati wkoll għal kull eventwalità. Il-prijorità ta' dan il-Gvern hija li ninvestu u nġibu r-riżorsi kollha meħtieġa sabiex qatt ma nkunu f'pożizzjoni li ninqabdu fuq sieq waħda. Għaldaqstant, il-Gvern ukoll ser jibqa' jesplora diversi possibiltajiet ta' aktar areas u postijiet kemm għall-istess COVID patients, kemm għal aktar anzjan u nies vulnerabbli kif ukoll għal akkomodazzjoni għall-istaff mediku. U f'dan il-mument żgur li s-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi hija l-ewwel u qabel kollox. Ta' min ifakkar li sallum il-ġurnata wkoll għadna għaddejjin bil-protokoll fejn kull pazjent li jkun infettat jittieħed Malta vapur chartered apposta. U rrid ngħid li dan il-protokoll intuża darba biss, intuża tajjeb, ħadem u ħadem kif pjanat. Illum propju wkoll wara li nżuru il-wards li trasformajna f'żoni għal pazjenti COVID se nkunu qegħdin nżuru it-testing hub f'ġewwa x-Xewkija. Irrid ngħid li f'ħin ta' 72 sija konvertejna il-VIP Lounge li ma kienx ċada tintuża ġewwa l-heliport għal dan iċ-ċentru li propju beda jaħdem kif ħabbar il-Ministru tas-Saħħa nhar il-Ħamis li għadda. Irrid minn hawn ukoll nirringrazzja lil ħaddiema kollha tal-Ministeru ta' Għawdex li f'dawn l-aħħar jiem għamlu diversi xogħlijiet spediti sabiex dan iċ-ċentru ikun jista' jibda jopera anke b'mod immedjat. Irrid ukoll imbagħad nerġa' nappella għal kalma u s-serħan il-moħħ anke llum li qegħdin hawnhekk ġewwa Għawdex. Il-miżuri li ħabbarna wkoll ftit tal-ġimgħat ilu għadhom fis-seħħ. Dawn jinkludu l-screening ta' kull passiġġier mit-terminals taċ-Ċirkewwa u tal-Imġarr qabel wieħed jitħalla jirkeb abbord il-vapuri tal-Gozo Channel. Screening li jinkludi kemm it-temperatura tal-persuna kif ukoll numru ta' mistoqsijiet rigward is-sintomi li persuna possibilment tkun qiegħda tesperjenza. Dan apparti miżuri wkoll ta' prekawzjoni fosthom il-fumigazzjoni ta' kuljum ta' kull vapur tal-Gozo Channel, it-terminals kif ukoll il-karzi tal-linja. Irrid ngħid li l-iskeda tas-servizz tal-Gozo Channel ġiet ukoll ridotta b'40% propju minn nhar it-tnejn li għadda. Nibqa' nenfasizza mal-poplu Għawċi, mal-poplu Malti li non-essential travel bejn iż-żewġ gżejjer għandu jiġi evitat kif ukoll non-essential travel fit-toroq tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Għaldaqstant nemmen li bħalissa mhuwiex żmien il-weekend breaks, però kalla jrid aktar il qudiem xi nelbu din l-isfida dak iż-żmien qatt jerġa' jasal. Irrid ngħid ukoll li flimkien mal-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali ikkonvertejna il-kumpless sportiv fir-Rabat Għawdex f'bażi oħra għal protezzjoni ċivili biex bekk f'Għawdex issa għandna żewġ timijiet f'żewġ bażijiet differenti. Nagħlaq billi
Insarraħ ukoll ras il-poplu Awċi li kontinwament għaddejjin bi preparamenti ma ddejjaqniex nieħdu ċertu miżuri u ninsabu lesti għal kull eventwalità. Ħalli issa fidejn Dr. Nadine Delegata, Direttur ta' Stewart Healthcare biex ukoll tagħtina brief tekniku rigward l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Grazzi. Grazzi Deputat Prim Ministru, grazzi Ministru għal-Għawdex. Permettu li nipreċiża ftit affarijiet li ħarġu fil-medja dan l-aħħar u li nixtieq nipreċiża biex inserraħ ras il-poplu Awċi li l-preparamenti saru kif suppost. Ħafna mill-affarijiet diġà ntqalu. Irrid ngħid li bħala kap tal-operat ta' Stewart f'Malta ħdimna id fit mal-awtoritajiet tas saħħa pubblika, mal-Professur Charmaine Gawci, mad-Dipartiment tas-Saħħa u mal-kollegi tagħna fl-Isptar Mater Dei, kif ukoll mal-Ministeru għal-Għawdex u stakeholders oħra bħal Gozo Channel biex flimkien niżguraw li nimxu mal-istess linji gwida bħal bqija tal-entitajiet l-oħra. Din hija sfida nazzjonali jekk mhux globali u qed nimxu lkoll flimkien. Stewart waqqaf task forces għal preparazzjoni dwar COVID-19 kemm f'Għawdex kif ukoll Caring Rec għax dak ukoll jaqa' taħt ir-responsabilità tagħna. Task forces li jiltaqgħu kuljum, aktar minn darba kuljum u jirrevedu l-preparamenti b'mod kontinwu f'sitwazzjoni li kif qal Mr. Fern qabli tevolvi b'mod kontinwu. Taħriġ tal-istaff, arranġamenti fl-isptar sabiex ikollna aktar sodot kemm f'Caring Rec kif ukoll ġewwa Għawdex kif smajtu. Preparamenti li għadhom għaddejjin u minn hawnhekk irrid nirringrazzja lis-CEOs ta' żewġ isptarijiet, CEO Joe Fenech u t-tim tiegħu, CEO ta' Caring Rec Stephen Zamit u t-tim tiegħu tal-ħidma bla qiegħda around the clock biex dawn il-postijiet jitlestew kemm jista' jkun malajr. Fuq transfers ta' pazjenti lejn Malta, nippreċiża, jekk jiġi trasferit pazjent b'Covid lejn Malta, dan isir b'direzzjoni tal-awtoritajiet tas-saħħa u mhux għax Għawdex ma jistax jilqa' lil dawn il-pazjenti. Jekk ikun hemm bżonn ta' trasferiment ta' pazjent, jekk isirx b'helikopter jew ambulanza, it-tnejn jistgħu jsiru, kemm bl-air ambulance u kemm bl-ambulanza normali kif spjega l-Ministru għal-Għawdex u bil-vapur tal-Gozo Channel. Liema mod ta' trasport jiġi deċiż hija deċiżjoni klinika meħuda mit-tim mediku ta' Għawdex u mit-tim mediku ta' Mater Dei li jkun se jaċċetta lill-pazjent. Meta tiġi deċiża li pazjent jiġi trasferit hija deċiżjoni konġunta bejn żewġ timijiet, it-tim li se jibgħat lill-pazjent u t-tim li se jaċċetta lill-pazjent. Bl-ambulanza kif edna trasfer isir permezz ta' vjaġġ apposta mill-Gozo Channel u kif qal id-Deputat Prim Ministru, Stewart għadu kif investa f'upgrade tal-Air Ambulance Service tiegħu biex bekk niżguraw li għandna żewġ Air Ambulances standby fuq Għawdex biex kif ikollna wieħed minnhom downtime jidħol ieħor b'mod ta' backup b'effett immedjat. Sissa ma riżulta l-ebda każ ta' pazjent ġewwa l-isptar li kien positive bil-COVID-19. Però nerġa' nenfasizza jista' jirriżulta in the next hour, any time from now on, l-isptar lest biex jilqa' il-pazjenti. Fuq testijiet xtaqt nippreċiża wkoll, it-testijiet l-swab issir ġewwa Għawdex, issir fl-isptar, issir fil-ħabb, issir ukoll fil-komunità. It-testijiet jiġu proċessati fl-Isptar Mater Dei u hemm sistema ta' transport mod effettiv u effiċjenti. Dawn l-swabs jiġu couriered metodi bi protokoll li jeżiġi just-in-time delivery għar-ran li jmiss. Kif smajtu mill-kollega Dr. Chris Barbara li jħossib id-Dipartiment tal-Viroloġija fl-Isptar Mater Dei, bħalissa hemm 4 runs ta' testijiet li jsiru, aħna għandna protokoll ġewwa l-isptar biex niżguraw li t-testijiet jiġu bbeċċjati u jittieħdu just-in-time għall-run li jmiss. Jiġifieri m'hemm l-ebda dewmien ta' proċessar ta' testijiet minn Għawdex u jiġu bbeċċjati l-istess bħat-testijiet ta' Malta. Anzi, nirringrazzja minn hawnhekk lil Dr. Barbara li kważi jpoġġi fuq high alert is-samples minn Għawdex għax jaf li r-riżorsi tagħna huma pjuttost iktar limitati minn dawk ta' Mater Dei u jkun hu l-ewwel wieħed li jinforma lili jew lill-kap eżekuttiv tal-Isptar ta' Għawdex dwar dawn ir-riżultati.
Naħseb li ma baqalix iktar xi ngħid intqal kollu minn ta' qabli. Grazzi ħafna. Ħan nieħdu mistoqsijiet illi ovvjament iwiġibhom issa minn l-aktar ikun. Mela, Frederick, mi fejn nibdew? Fidejk. Beppe Gallia minn Newsbook, żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda dwar il-fine tuning li semmejt dwar il-lockdown. Inti jumejn ilu qed li l-anzjani kellhom akkosta kollox jibdew il-lockdown millum, inbidel matul dawn il-jumejn sansitra s-superintendent qalet li se jkun hemm board u email biex in-nies jitolbu għall-estensjoni. X'ġara minn dik id-deċiżjoni u għaliex forsi minħabba nuqqas ta' riżorsi ma saritx din dan il-board. U t-tieni mistoqsija għall-Ministru għal għawdex jekk jikkonfermax li xi ħaddiema tal-Gozo Channel u mhix on forced leave, mentri sħabhom tal-Nikolaus għadhom għaddejjin bix-xogħol. Ħanibdew wieġeb il-mistoqsija tiegħek dwar il-miżuri li qegħdin ngħidu dwar persuni li huma aktar vulnerabbli għal komplikazzjonijiet tal-COVID. Nagħmluha ċara, il-coronavirus, il-novel coronavirus tista' taffettwa lil kulħadd. M'hemmx persuna f'Għawdeċ jew f'Malta illi ma jistax jiġi milqut bil-coronavirus jekk ma nieħdux il-passi neċessarji biex kemm jista' jkun nevitaw illi nieħdu minn xulxin. U kull persuna li jkun infettat jista' jkollu komplikazzjonijiet. M'hemm ebda persuna illi għandu xi dispensa speċjali fuqu illi lilu l-coronavirus ma tistax ittieħ problemi. Pajjiżi oħrajn rajna saħansidra żgħażagħ illi letteralment tilfu ħajjithom minħabba l-coronavirus. Però nafu, mhux biss mill-istudji u manka mill-esperjenza ta' pajjiżi oħrajn, illi hemm persuni fis-soċjetà tagħna li jekk ikunu infettati bil-COVID-19 huma mod individwali, ir-riskju għas-saħħa tagħhom li kollhom komplikazzjonijiet li jispiċċaw l-istwar, jispiċċaw l-ITU u anke sfortunatament xi ħud jitilfu ħajjithom huma akbar mill-komplement tal-popolazzjoni. U allura aħna bħalma għamlu pajjiżi oħra wkoll. Identifikajna min huma dawn in-nies li huma partikolarment persuni l fuq minn 65 sena. U lista sħiħa ta' nies li qed innibartu minn mart kroniku serju kif ukoll dawk in-nisa li huma pregnant, illi l-evidenza turi illi dawn mhux kull min għandu 65, 66, 70 sena taqbdu l-COVID ħajspiċċa ħażin, imma għandu riskju ħafna kbar mill-komplement tas-soċjetà. U allura aħna iva tajna l-parir b'mod issanka ta' avviż legali, jiġifieri b'mod legali, illi dawn il-persuni joqogħdu ġod-dar tagħhom. Però rridu nagħmluh b'mod li huwa effettiv u b'mod li jaħdem mhux biss għall-ġurnata, jew għall-ġimgħa, jew għal 10 ijiem, imma għalkemm ikun hemm bżonn. Aħna nisperaw li żmien ma jkunx twil, imma l-miżuri li qegħdin nieħdu rridu niżguraw li huma miżuri li mhux wara ġimgħa niddejqu minnhom u nitilfu kollox, imma li jkunu effettivi u effiċjenti. U allura iva wara li l-ħamis ħabbarna wara li kien intaqa' l-kabinett u qbilna bejnietna kif għandna x'għandhom ikunu l-miżuri illi għandhom jitħabbru, ħabbarnihom b'mod uffiċjali. Il-bieraħ ħareġ intaqa' l-kabinett u kif spjegajt aktar kmieni matul din il-press briefing kien hemm xi affarijiet żgħar illi biddilna fihom. Biddilnihom mhux għax m'hemmx kif allegat inti xi riżorsi jew għax ma kienx hemm xi qbil, imma għax meta tagħmel miżuri bħal dawn li jaffettwaw prattikament 120,000 ruħ. Illi huma miżuri li qegħdin nagħmlu għall-ewwel darba ġewwa pajjiżna, m'hemmx xi ħaġa li aħna nistgħu ngħidu għax snilu għamilna hekk jerġgħu nagħmlu l-istess ħaġa. Miżuri li pajjiżi oħra mhux neċessarjament il-miżuri li ħadmu daqskemm xtaqu huma allura aħna qed nippruvaw nagħmlu aħjar minn pajjiżi oħra. Ma jimpurtax illi minn ġurnata l-oħra jekk ikun hemm bżonn nagħmlu l-arranġamenti biex ikunu iżjed effettivi, iżjed effikaċi u illi min qed isegwihom jista' jsegwihom fit-tul. Dawn il-miżuri li ħabbarna għal persuni li aħna qed ngħidulhom persuni vulnerabbli, jiġifier persuni li għandhom aktar riskju ta' komplikazzjoni mill-infezzjoni, qed nagħmluhom biex nipproteġu s-saħħa tagħhom. Meta kellna kwarantina u għatanna kwarantina ta' nies li huma infettati, dak qegħdin nagħmluh biex nipproteġu s-saħħa tal-oħrajn. F'dal każ qegħdin ngħidu li persuni li għandhom riskju akbar, l-anzjani, n-nies ta' fuq 65 sena, nisa pregnant, in-nies l-oħra kollha li għandhom dal-mart kroniku qawwi, qed intukom dal-parir u b'legal notice. Ġifier bis-saħħa tal-liġi.
biex toqgħodu ġo-d-dar tagħkom għal protezzjoni tagħkom. Ħajkun hemm istanzi li elenkajna wkoll aħna fejn ħajkun hemm bżonn iva li toħorġu mid-dar. Ħafna minn dawn in-nies għandhom by definition għalhekk qegħdin fil-lista mart kroniku serju. Dawk importanti ħafna li l-appuntamenti ta' dawn in-nies illi professjonisti tagħna derilhom għandhom jinżammu ħafna importanti ħafna għalli għal dak l-appuntament toħroġ u kien hemm xi istanzi oħrajn fejn aħna bej ħamis u l-ġimgħa indunajna li huma importanti wkoll illi allura iva daħħalnihom biex l-affarijiet ikunu iżjed effiċjenti. Jiena nirringrazzja li kulħadd diġà għamilta tat-tolleranza tagħhom li qed jifhmu li qed naħdmu taħt kundizzjonijiet illi qatt ma rajna bħalhom f'Malta u fid-dinja u li qegħdin nagħmlu qed nagħmluh biex nisegwu dak li tgħidilna xjenza u nieħdu ħsieb is-saħħa ta' kemm jista' jkun nies. Onorevole Camilleri, twieġeb il-parti l Rigward il-ħaddiema tal-Gozo Channel jiena informat li numru ta' ħaddiema li għandhom biex ngħidu hekk miġmumajn aktar minn leaf fuq 3 snin, ovvjament bħalissa għaddejjin għamilna reduction of the schedule. Naf li hemm komunikat bejn il-UHM u il-Gozo Channel sabiex tiġi riżolta any issue li jista' jkun hemm, però il-messaġġ li wasal naħseb li bħalissa mhuwiex żmien li forsi xi ħadd jibda jgħedded bi-strajk, imma huwa żmien li kulħadd jerfa' l-biċċa tiegħu li żgur li ħanassiguraw li l-ebda ħaddiem tal-Gozo Channel ma sar ikun qed jitlef l-impjieg tiegħu. Għajat narax biex nisimak. Il-beraħ l-ura tkellimt inti u l-beraħ tkellem il-Prim Ministru, n-nis tħawdu. Tkellimt fuq fine-tuning, pero n-nis barra l-lum l-anzjani reġaw ħarġu kienu maġburin fil-pjazzet illegal notice. Għada mux publikata. Se tiġi publikata fuq dak li jattin il-biraħ l-ura jew fuq dak li għal il-Prim Ministru. Aparti ek kienem u kolloqsma oħra li kienem taħwit fih, ġifiri showrooms il-biraħ tal-karozzi ħajnalqu f'daq waħda mux tajnalqu, tal-appliances ħajnalqu f'daq waħda mux tajnalqu. U mistoqsija oħra dwar l-isptar prefabricated. Inti dil-ġimgħa ħabbarti ħajkonna isptar prefabricated u waqaft il-proċess. Għalfejn twaqqaf il-proċess u jekk kienx hemm xi żviluppi minn dakinhar li waqaftu. Mela ħanibda issa jekk ninsa wiġibilek ġi fakkari li tal-isptar li ħanibda billi inti qed eġgħid saqsejt l-istess mistoqsija li saqsa prattikament il-ġurnalista qablek. Però iva ħanerġa' nwieġbek. Aħna li qegħdin nagħmluh biex inħarsu s-saħħa tal-poplu tagħna. Qegħdin nagħmluh fuq l-aħjar evidenza li għandna, evidenza xjentifika li qed tevolvi minn ġurnata l-oħra. Ix-xjenza ilha tistudja l-epidemiji, fil-fatt hemm branka ta' xjenza jgħidulha epidemioloġija, l-istudju tal-epidemiji. U nafu x'jiġri f'epidemija. Però kull epidemija hija differenti minn ta' qabelha. Di daret id-dinja b'mod illi naħseb fl-aħħar kemm ilu ħaj xi ħadd f'Malta qatt ma jiftakar. U allura iva l-miżuri li qegħdin nagħmlu huma miżuri li qatt ma għamilna bħalhom. U qegħdin nagħmlu dak illi jidrilna huwa l-aħjar għall-poplu tagħna. Pajjiżi oħra għamlu żbalji, ħafna żbalji li għamlu pajjiżi oħra fissru imwiet ta' eluf ta' nies. Ma rridux immorru lejn dik it-triq. Laqgħa id-dinja tas-saħħa nerġa' nirrepeti l-bieraħ għażlet il-Malta mill-pajjiżi kollha tad-dinja bħala l-mudell illi għandhom pajjiżi oħra jħarsu lejna u jiffolowjaw. Ifisser illi nagħmlu kollox eżatt preċiż perfett mill-ewwel ġurnata le. Però ma ħanix daqshekk supervi li jekk ngħidu sma' dina nistgħu nagħmlu għana aħjar ma nagħmlux aħjar. Għaġina mhix kwestjoni ta' personalitajiet, mhux kwestjoni ta' min ħanġib l-iktar voti, mhix kwestjoni ta' politika partiġjana, hija kwestjoni ta' kemm nistgħu nagħtu saħħa tajba lill-poplu tagħna, ta' kemm nistgħu nħarsu s-saħħa tal-poplu tagħna, ta' kemm nistgħu fl-aħħar mill-aħħar insalvaw ħajjiet. U jiena rrid nirringrazzja lill-kollegi tiegħi tal-kabinett kollha illi qegħdin naħdmu għaqoċċa. Għaqoċċa qegħdin naħdmu, ġifieri qegħdin naħdmu verament b'mod straordinarju illi qed nagħtu priorità assoluta is-saħħa tal-poplu tagħna, naħseb qatt ma kien hawn okkażjoni f'Malta fejn daqshekk ħdimna flimkien għas-saħħa tal-poplu tagħna. U rrid nirringrazzja wkoll lill-kelliem tal-Oppożizzjoni, nsemmih b'ismu l-Onorevoli Spiteri, li qed jifhem u wkoll li din mhix xi ħaġa politika, mhix xi ħaġa partiġjana, qed naħdmu lkoll flimkien, iżjed ma nibqgħu niġbdu ħabel wieħed u iżjed ma jkun hemm kooperazzjoni tal-pubbliku kif qed ikollna, iżjed ir-riżultati ta' pajjiżna
jibqgħu tajbin, nżommu l-mowġa potenzjali milli taħkimna milli tkun tsunami, nżommu dejjem dik li xmara li nistgħu nikkontrollaw. Il-prefabricated hospital li ma nsejtix. Mela, iva, ftit tal-ġranet ilu, il-wet mill-kellima tal-oppożizzjoni l-Onorevoli Azzopardi oġbu jisemmi kumpanija partikolari u qal li dil-kumpanija kellha x'informazzjoni minn qabel dwar dal-kuntratt li kien ħajħoroġ jew li ħareġ biex nagħmlu ITU għax ITU da ITU modulari viċin fil-footprint ta' Matadej u li dil-kumpanija partikolari li semmaw tant kellha knowledge minn qabel li kien ġabdet tagħmel l-arranġamenti biex l-isptar jiġu Malta. Jiena ovvjament ħadd jaf li jiena m'iniex persuna li nittollera xi kwalità ta' allegazzjonijiet li jistgħu ikunu qed juru li hemm xi ħaġa mhux sew u allura iva tlabt il-CEO ta' CPSU biex jissospendi temporanjament il-proċess li kien għaddej, tlabt lil segretarju permanenti fil-Departiment tiegħi u li fil-Departiment tal-Kuntratti, fil-Ministeru tiegħi u fil-Departiment tal-Kuntratti biex jeżaminaw il-proċess biex jaraw jekk kienx hemm xi irregolaritajiet fih u informajt il-kollegi tiegħi fil-kabinet b'dawn id-deċiżjonijiet. Irrid ngħid dak il-proċess għadu ma wasalx għandi, ir-riżultat għax għadu qed isir tal-review amministrattiv. Però rrid ngħid u għandi il-permessi li ngħidha li rċevejt nota minant il-kumpanija li semma l-Onorevoli Oġbu jsemmi l-Onorevoli Azzopardi, illi mhux biss daw qed jiġħdu li kienu jafu b'dan il-kuntratt minn qabel, mhux biss qed jixħdu b'mod kategoriku li jagħmlu xi kuntratt ma' xi kumpanija biex iġibu dan l-isptar ġo Malta minn qabel, imma saħansitra lanqas biss ibbidjaw għal dan il-kuntratt. Jiġifieri daw l-allegazzjonijiet huma allegazzjonijiet kompletament infondati, però xorta jiena m'iniex lest li ħalli allegazzjoni għaddejjin insomma sar xejn u iva tlabt li jkun hemm administrative review. Mistoqsijiet oħra ħalli nduru. Mela, okay, saqsini. Il-legal notice iva il-legal notice hija legal notice. Il-legal notices li qegħdin joħorġu f'dan iż-żmien li għandhom x'aqsmu mal-epidemija tal-Covid ikunu fermati minn Robert Abela, ikunu fermati minni u jkunu fermati minn Charmaine Gawci. Jiġifieri dak li qegħdin nitkellmu kollha fuq legal. Il-legal notice hija ċara, il-legal notice hija ċara, ħatkun pubblikata nistiednek illi tara 50 minuti oħra meta tkun pubblikata. Jekk għandna mistoqsijiet oħra naħduhom, jekk li nirringrazzjakom ħafna, nerġa' nirringrazzju lil kulħadd li qed jikkoopera, r-riżultati li qegħdin ikollna huma inkoraġġanti, imma issa huwa l-waqt li nibqgħu aktar iffokati, aktar dixxiplinati, aktar determinati li nżommu s-saħħa tagħna kollha flimkien b'saħħitha u nsegwu l-ordnijiet tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Grazzi ħafna.